Heritage Malta illum nedejna data center ġdid. Data center fej fih qed naħżnu l-informazzjoni kollha illi niġġeneraw forma diġitali għal wirt kulturali kollu ta' pajjiżna. Data center illi bis-saħħa tiegħu qed nollu l-livell ta' standard fit-teknoloġija u fl-implementazzjoni tagħha fil-wirt kulturali. It-taqsima tat-teknoloġija u żvilupp tal-esperjenza fih dan Heritage Malta tieħu ħsieb dat-tip ta' xogħol fl-Aġenzija fejn tagħmel digitization tal-patrimonju kulturali ġifieri forma ta' ritratti, forma ta' modelli 3D qegħdin niġbru l-informazzjoni kollha ta' pajjiżna fejn jidħol il-patrimonju. Dan l-informazzjoni qegħdin nissalvagwardjawha permezz ta' dan id-data center. Heritage Malta mhux biss investit fit-teknoloġija, però investit ukoll fil-futur tal-poplu Malti u fil-kultura u l-wirt kulturali tagħna. Għaliex bis-sistema ta' digitization qed tagħmel u l-scanning ta' ħafna u ħafna artefatti u ritratti se żżomm il-patrimonju Malti ħaj għal ġenerazzjoni futuri.